Il-Moviment Żwieġ bla Divorzju jażel li ma jikkummentax fuq il-fatt li 2800 żagħżugħ mhumiex ser jivvutaw fir-referendum. F'SMS li ntbagħat lil One News, il-Moviment kontra d-Divorzju qal li l-ħsieb tiegħu huwa biss li jinforma dwar l-effetti negattivi tad-divorzju u mhux li jidħol fil-fatti dwar il-proċess elettorali. Min-naħa tal-Moviment Iva intqal li l-2800 żagħżugħ u żagħżugħa kellhom dritt jivvutaw għaliex hija din is-sezzjoni tal-popolazzjoni l-aktar li ser tiġi affettwata minn dan ir-referendum. Aħna nasbu li żgħażagħ huma sezzjoni ta' nies li l-aktar ħajintlaqtu bid-divorzju jekk jidħol Malta. Irrispettivament minn jekk humiex voti favuri jew voti kontra ta' dawn iż-żgħażagħ, aħna nħossu li l-proċess demokratiku jitlob illi ikunu ħajjivvutaw ukoll. Jekk tista' ssir xi ħaġa biex dawn in-nies jivvutaw għandha ssir. Bl-aġir tal-Gvern inħolqot sitwazzjoni fejn reġistru elettorali ġdid ser jiġi ppubblikat f'nofs April, iżda referendum fl-aħħar ta' Mejju se jsir fuq reġistru antik.